ebda dubju li Daphne nqatlet għal raġuni politika. Issa, xogħolna hu li nibqgħu nissiltu u nistinkaw biex toħroġ il-vera verità. Minkejja din id-dikjarazzjoni tad-Deputat Nazzjonalista Jason Azzopardi li qed jidher bħala parte ċivili għal familja Caruana Galizia, il-laptop tal-vittma għadu m'għaddix f'idejn il-maġistrat inkwerentni Nivella. Sorsi qrib l-investigazzjoni tqalu li l-laptop huwa evidenza kruċjali biex jiġi determinat jekk kienx hemm xi qid oħra fil-qtil tal-blogger Daphne Caruana Galizia. Kważi 7 xhur wara d-delitt, il-familja żammet fil-possess tagħha dan il-laptop, anke jekk flimkien mad-Deputat Jason Azzopardi għamlu diversi allegazzjonijiet. Meta il-mama tiegħu inqatlet kienet qiegħda taħdem fuq dak li x'aktarx kien l-ikbar storja li hija qatt kienet qiegħda taħdem fuqha. Sorsi qrib l-investigazzjoni tal-pulizija qalu li kieku l-laptop għadda f'idejn l-inkjesta maġisterjali, kemm il-maġistrat u anke l-investigaturi setgħu jifhmu aħjar x'istorja kienet qiegħda taħdem fuqha Caruana Galizia. Qalu li dan jista' jiġħed dawl ġdid fuq l-investigazzjonijiet biex eventwalment jiġi determinat il-motiv vera wara dan id-delitt. Motiv li minkejja li Jason Azzopardi qed jallega li jaf x'inhu, xorta waħda għadu ma resaqx il quddiem biex issir ġustizzja. Bil-familja Caruana Galizia tiqpa' tinsisti li żomm il-laptop fil-pussess tagħha u minflok l-istess informazzjoni tiġi leaked fil-medja internazzjonali. Dan anke jekk fil-qorti bħalissa għaddejjin proċeduri kriminali fil-konfront ta' 3 persuni li kienu l-eżekuturi ta' dan il-qtil.